Iktar sosten finanzjarju lil klabb sportivi mhux biss Malta żdanke Għawdex. Din id-darba kienu timiet ta' Sannatu ta' Xewkija li ħadu b'50,000 fondi kull wieħed biex iwettqu proġetti ambizzjużi fil-grounds tagħhom. Dawn il-fondi nataw mis-Segretarjat Parlamentari tal-Isport bilan li ssir il-qabża meħtieġa u li tagħti mbuttatura lil futbol f'Għawdex. Il-President ta' Sannat Teddy Bajada spjega kif dawn il-fondi se jmorru biex jinbnew iktar dressing rooms minħabba li sa issa ma kienx hemm biżżejjed infrastruttura biex tilqa' timijiet li jilagħbu f'dan il-ground. Kemm kienu bżonn jużi dawn id-dressing rooms? Dawn ma bżonn jużu ħafna. Għaliex il-changing rooms li għandna huma antiki. Hemm biss żewġ changing rooms u meta jkun hemm żewġ logħbiet, it-tieni partita jkun hemm problema biex it-timiet jidħlu fiċ-changing rooms rispettivi tagħhom. It-tim ta' Xewkija se jużaw dawn il-fondi biex jibnu ġim u anke jkabbru parti mill-faċilitajiet eżistenti. Dil-lotja ħatenna ħafna lilna bħala klabb, ħankomplu nżidu l-faċilitajiet tagħna ma li kellna qabel, ħanamlu ġim għal-training u għal-nursery tagħna. Huwa żgur pass importanti ħafna l-klabb tagħna u grazzi tal-Segretarja Parlamentari Krista Ġus li żomm kelmtu. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Krista Ġus fakkar kif il-ġimgħa l-oħra sar l-ewwel ftehim tax-xorta tiegħu mal-Gozo Football Association fejn nataw 100,000 oħra li ser iservu għal manutenzjoni fl-istadium ewlieni ta' Għawdex. Fost l-oħrajn se tinbidel is-sistema ta' sound tkun estiża l-VIP stand bl-istess żona tiġi mdawra bi ħġieġ u tittejjeb is-sistema ta' seating fiż-żona.